27 immigranti ieħor inżammu arrestati brabta mal-irvell fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar fil-lejl tal-ħadd filgħaxija. Taħt sigurtà stretta barra u fil-bini tal-qorti, l-4 filgħodu tressaq l-aħħar grupp ta' immigranti wara t-3 83 immigrant li kollha kemm huma nżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. L-immigranti li tressqu l-4 filgħodu huma mis-Sudan, miċ-Ċad, mis-Somalja, mill-Eritrea u mill-Kosta tal-Avorju. Bl-etajiet tagħhom ivarjaw minn 16 sa 55 sena. Quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella huma ġew mixlija mill-Ispettur Rodri Kattart li ma bdewx l-ordnijiet tal-Pulizija u li kissru l-paċi pubblika. L-immigranti kollha wieġbu mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tagħhom u nżammu arrestati sabiex jitkomplew il-proċeduri legali fil-konfront tagħhom. Kien biss Malik Muhammad Tumir ta' 22 sena mis-Sudan li ammetta l-akkużi kontrih bil-Maġistrat tikkundanna sentenza ta' 6 ġimgħat ħabs. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija waslu sabiex l-immigranti kollha jidhru quddiem il-ġustizzja u jinżammu kollha arrestati wara li kienu involuti f'irvell vjolenti fejn ħarqu bosta karozzi, kisru uffiċini, weġġu ħafif uffiċjali tal-Pulizija u weddew ħaddiema tal-awas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.